L-Enemalta jtwettaq proġetti ta' titjib fatt ta' ċentri ta' distribuzzjoni tal-elettriku fosthom fil-Mosta. Dan bilan li l-kwalità tas-servizz madwar Malta kollha titjib b'mod konsistenti. Dak tal-Mosta hawnhekk meqjus bħala ċentru ta' distribuzzjoni kritiku għal pajjiż għaliex jissupplixxi anke ċentri ta' distribuzzjoni bħalu fit-tramuntana tal-pajjiż inkluż Għawdex. Fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku tal-Mosta, l-Enemalta qed tinvesti kważi 4 miljun euro biex is-switchgears l-antiki jinbidlu ma' sistema ġdida ta' gas insulated switchgear. Ma' TVM News iċ-ċermen eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Ryan Fava spjega li s-sistema l-ġdida li tikkonsisti minn 25 pannella iddiżinjata bl-aktar teknoloġija moderna biex ittejjeb l-effiċjenza. Stqarr li dan l-investiment juri l-impenn tal-Enemalta biex tkompli ssaħħaħ in-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku fil-pajjiż sabiex tkompli twieġeb għażieda fid-domanda tal-enerġija. Ħankun qegħdin nagħtu dak li ngħidulu l-voltaġġ medju ta' 33 kV. Ġifieri dan il-25 panella ġdida li qed ikollna hawnhekk ħadd tkun qed tagħti flessibilità biex inti minn hawnhekk tista' tforni ċentri ta' distribuzzjoni oħrajn. U minn hemmhekk inti tkun tista' tagħti iżjed flessibilità biex teqleb anke għal numru konsiderevoli ta' substations. L-Inġinier Fava spjega wkoll li din it-teknoloġija l-ġdida se tagħti aktar flessibilità mhux biss liċ-ċentri eżistenti imma anke lil dawk futuri fosthom tan-Naxxar u s-Siġġiewi. Għandna targets ukoll li dan irid jitlesta sa Lulju tas-sena d-dieħla ninsabu wkoll gburi bil-ħaddiema tagħna u bix-xogħlijiet li qed jagħmlu li qegħdin fi stat avvanzat ħafna u nittamaw illi fix-xhur li ġejjin nkunu nistgħu nibdew nikkommissjonaw ħalli wkoll nibdew neqilbu l-linji l-antiki minn fuq l-switchgears l-antiki għal fuq dawn il-ġodda. Dan il-proġett hu finanzjat mill-programma l-Irkupru r-Reżiljenza l-RRP.